Intlaħaq qbil bejn il-Gvern, il-Cording Grain Terminal u l-importaturi tal-qammuħ sabiex l-importaturi jixru l-qamħ f'ammont akbar u l-ispejjeż tal-ħażna żejda jagħmel tajjeb għalihom il-Gvern. Dan il-ftehim ser iwassal biex il-prezzijiet lokali tal-prodotti li huma magħmula mill-qammuħ u ċereali jibqgħu stabbli. Din hija miżura oħra li qed jieħu l-Gvern sabiex bħalma għamel anke rigward il-prezzijiet tal-enerġija jagħmel brabta mal-prezz tal-qammuħ il minħabba l-gwerra fl-Ukrajna qed jisplodu il fuq fl-Ewropa kollha u anke lil minna. Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar dan il-ftehim waqt konferenza tal-aħbarijiet fuq il-mol illi minnu jinħatt il-qamħ. Naraw li jekk fil-ġran, ġimgħat li ġejjin kun qed jiżdiedu il-prezzijiet mill-importazzjoni tal-prodotti dik ma tkunx qed taffettwa s-suq lokali. B'dan il-mod kif qed naħdmu l-Gvern naraw li ngħinu nassussidjaw l-istoriġ ta' dak il-prodott inkunu qed ngħinu sabiex il-bdiewa u r-raħħala tagħna dak kollu l-importaturi li jużaw il-qamħ u ċ-ċereali ġewwa pajjiżna il-pressjoni ta' żieda fil-prezzijiet ma tkunx qiegħda fuqhom li allura eventwalment dik tirrifletti mbagħad kieku f'żieda oħra fil-prezzijiet ta' dak li nikkonsmaw. Hemmhekk il-Gvern għajna qed nintervjenu bis-saħħa fuq wkoll. Il-Ministru Xkembri ħabbar ukoll investiment ta' ftit aktar minn 4 miljun euro fi krejn ġdid state of the art li ser jieħu post dak eżistenti li ilu jopera 37 sena. Permezz dan l-investiment ix-xogħol tal-ħadd se jkun aktar effiċjenti. Huwa qal li s-sena li għaddiet inħattu aktar minn 100,000 tunnellata metrika ta' qamħ għas-suq lokali. It-tibdil għal krejn il-ġdid ser isir f'Settembru u Ottubru li ġejjin. Matul dak il-perjodu, l-operat tal-ħadd tal-qamħ ser ikun wieqaf. Madankollu l-importaturi huma diġà marfa b'dan biex jilqu jippreparaw biex ikun hemm provvista biżżejjed. Il-kap eżekuttiv tal-Cording Grain Terminal Alex Aġus spjega l-isfidi li qed jiltaqgħu magħhom l-importaturi tal-qamħ kollha madwar id-dinja. Id-dinja kollha saret iktar limitata minn fejn tista' tixtri. Misa demand and supply u allura automatikament kien hemm żieda sostanzjali fil-prezz li affettwat ħafna s-suq. Sar diffiċli biex issib tixtri u l-prezzijiet huma ħafna żiedalin. U għamel aċċenn għall-importanza li jinbidel il-krejn eżistenti. Dan mhux biss ser ifisser aktar effiċjenza imma li mal-mol ikunu jistgħu jsorġu vapuri ferm akbar minn dak li qed jidħlu fil-preżent. Il-lokal ovvjament se jiġi moqdi ħafna ħjar milli qed jiġi moqdi llum. Għaliex illum il-ġurnata ħabba il-limitations li għandna b'dan il-krejn ħabba ħsar saritlu qed ikollhom jirrikorru għal vapuri żgħar ħafna biktar spejjeż. U allura bil-krejn ġdid ser ikun hemm iktar faċilità u mod kif jista' nħaddu vapuri kbar li il-prodott jiswa inqas biex mbagħad tixtrih.